Għal sena oħra se tkun qed tiġi organizzata Festa Fjuri. Din l-attività se ssir nhar is-Sibt 27 ta' Mejju filgħodu fi Triq Anton Butiġieċu Pjazza Ninu Cremona fl-Iklin. It-tema għal din l-edizzjoni hija ħobb in-natura biex tibqa' f'saħħtek. L-ewlieni ta' din l-attività kulturali u edukattiva huwa l-promozzjoni tan-natura u l-importanza li nindukrawha. Din l-idea ġiet imwelda mill-isem li ġib din il-lokalità, hekk kif l-Iklin hija x-xitla li f'Malta tikber faċilment u nsibuha f'diversi nħawi inkluż f'din il-lokalità. Din ix-xitla għandha l-benefiċċji tagħha għaliex għandha użu mal-ikel u x-xorb apparti li minn din ix-xitla isiru wkoll żjud naturali. L-attività hija mmirata għal familja kollha hekk kif ser ikun hemm diversi stands armati bi fjuri friski, xtieli u ħwawar. Ġie spjegat li fl-ewwel nofs ta' nhar ta' filgħodu ser titella sezzjoni ta' Eco Cafe fejn numru ta' kelliema se jagħmlu preżentazzjoni dwar suġġetti varji li jinkludu l-ekoloġija lokali, il-biodiversità, il-pjanti endemiċi Maltin, riċetti bl-użu tal-ħwawar u dwar l-użu tal-essential oils magħmula mill-petali. Il-kelliema huma kollha esperti fis-settur u se tkun opportunità tajba l-komunità biex tattendi u tisma' tarif fuq dawn is-suġġetti. Il-Minority Leader tal-Kunsill tal-Iklin Bernice Farrugia ħeġġet lill pubbliku biex jattendi għal din l-attività. L-attività annwali Festa Fjuri reġgħet magħna nhar is-Sibt bejn id-9 u s-satejn inħaġġixkom tattendu għal diversi attivitajiet tal-familja kollha. B'hekk aħna żammejna l-wegħda magħkom li ħankomplu insaħħu l-komunità ġewwa l-Iklin. Il-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Alison Zerafa Civelli, faħret l-inizjattiva tal-Kunsill Lokali tal-Iklin li għal darb'oħra jorganizza din l-attività fil-qalba tal-komunità tagħhom. Permezz dawn l-attivitajiet soċjo-kulturali fil-qalba tal-lokalitajiet tagħna, il-Kunsilli Lokali jarfu il-potenzjal tal-belt jew ir-raħal tagħhom u jaqsmu flimkien mal-komunitajiet, mal-għaqdiet u mal-bqija tal-poplu Malti u Għawċi it-tajjeb u s-sabiħ li għandna fil-bliet u l-irħula tagħna.